12 ta' Novembru, San Ġosafat, Isqof u Martri. Għex bejn is-snin 1580 u 1623. Giovanni Kuncevic twieled fl-Ukranja għal-ħabta tal-1580 minn ġenituri ortodossi. Missieru kien negozjant. Meta kiber kellu jkun l-ewwel mexxej kbir tal-Kattoliċi Ruteni, parti mill-Polonja u mir-Russja li qabel ma jnaqdu mal-Knisja ta' Ruma fl-1595 kienu xizmatiċi. Ma kellu l-ebda ħajra li jsir negozjant, anzi wara li ħaddan il-fidi Kattolika daħal reliġjuż fil-monasteru ta' San Basilju meta kienet kellu 24 sena fl-1604. Fl-1609 ordna saċerdot u ħal l-isem ta' Ġosafat. Sa mill-bidu tal-ordinazzjoni tiegħu beda jaħdem biex jaqqat il-Knisja Ortodossa ma' dik ta' Ruma. Fl-1614 sar abbati. Fl-1617 sar isqof ta' Vetebrek, Russja, u ftit żmien wara meta kellu 38 sena inħatar isqof ta' Polostik. Bil-ħidma ħabrika tiegħu l-arċedjoċesi saret kważi kollha Kattolika. Fl-1620 meta San Ġosafat kien Varsavja, il-Patriarka Xizmatiku tal-Palestina waqqaf ġerarkija xizmatika fil-Polstik. Melizzju bħala isqof. Meta Ġosafat reġa' lura fl-arċedjoċesi sab taħwid kbir. Għad li Polostik baqgħet sħiħa, inħawi oħra tal-arċedjoċesi inħakmu minn tensjonijiet kbar, speċjalment Vitebsk li sar ċentru ta' ħafna nkwiet. Bil-ħsieb li naqqas it-tensjoni, Ġosafat mar Vitebsk, iżda xi xizmatiċi fanatiċi armati daħlu fid-dar fejn kien qed joqgħod, qabduh, sawtuh sa ma qatlu u tefgħu ġismu fi xmara Dvina. Wara ġismu ittieħed Polstik. Miet fit-12 ta' Novembru tas-sena 1623 u sar magħruf bħala l-Apostlu tal-Għaqda bejn il-Knejjes insara. Il-martirju tiegħu ġab l-Għaqda fost l-insara u saħansitra xi snin wara Melizzju għamel penitenza. L-Għaqda tar-Ruetini baqgħet sakemm l-Imperatriċi Katarina II tar-Russja u Nikola wieħed għaqdu bil-forza ir-Ruteni Kattoliċi mal-Knisja Xizmatika tar-Russja. San Ġosafat kien l-ewwel wieħed mill-Lvant li ġie ikkanonizzat formalment mill-Knisja fl-1867. Dan li ġej huwa qari mill-enċiklika Il-Knisja ta' Alla tal-Papa Piju XI. Il-Knisja ta' Alla twaqfet b'den tas-sew tal-għaġeb, tant li fil-milja ta' żminijiet tkun qisha familja hekk kbira li tħaddam magħha l-bnedmin kollha. Barra dan, Alla ried iżejjinha bi kwalitajiet oħra tal-għaġeb fosthom l-Għaqda tal-insara kollha flimkien. Il-Mulej Ġesu mhux biss ta' lill-Apostli u lilhom biss il-missjoni li rċieva mingħand il-Missier meta qalilhom li ingħatat kull seta' fis-sema u fl-art, morru mela għamlu dixxipli mill-ġnus kollha. Rid ukoll li l-Apostli jkunu flimkien kulleġġ wieħed fuq kulħadd, marbutin bejniethom għal darbtejn b'rabta li ma bħala, minn ġewwa bir-rabta tal-fidi u tal-imħabba li ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu u minn barra b'seta waħda fuq kulħadd. Dan seħ meta lil San Pietru għażlu prinċep tal-Apostli biex ikun għal dejjem il-bidu tal-Għaqda fil-Knisja u l-pedament tagħha li jidher. Biex tibqa' sħiħa għal dejjem din l-Għaqda fil-Knisja, Alla fil-providenza tiegħu wettaqa bil-qdusija u l-martirju bħala is-sinjali tagħha. Bis-sibijiet bħal dawn naslu naraw x'tifħir jistroqlu l-Arċisqof ta' Polstik Ġosafat tar-Rit Sloveniku Orjentali li aħna nqisuh bħala bniedem ta' ġieħ mill-aqwa
u protettur tal-poplu Slavoniku Orjentali. Ħadd daqsu ma għamlilhom ġieħ, ħadd bħalu ma ħabrek għas-salvazzjoni tagħhom bħala r-raj u l-apostlu tagħhom u l-aktar meta xerred demmu biex isseħħ laqda bejn l-insara kollha fil-Knisja. Fit-tħabbrik tiegħu għall-laqda tal-insara kollha bejniethom qisu mqanqal minn ħsieb mis-sema fem tajjeb li jkun ta' siwi tas-sew kbir għall-laqda tal-insara jekk jibqa' bla mittiefes ir-rit Sloveniku Orjentali u l-ħajja monastika skont ir-regola ta' San Basilju. Kollu ħeġġa biex jara l-poplu tiegħu maqut mal-katedra ta' San Pietru kien iħabbrek biex b'kull imkien ifittex mezzi ħajġib il-qudiem din l-għaqda u jsaħħaha b'argumenti mill-aqwa. Dan kien jagħmlu l-aktar billi kien iqalleb il-kotba tal-liturġija li skont l-ordnijiet ta' missirijiet qaddisa minn dejjem intużaw fil-Knejjes Orjentali, ukoll minn dawk li huma mifrudin mill-Knisja Kattolika. Imħejjib dan il-mod tal-ħidma bħal din, beda iħabbrek ħasseħ laqda tal-insara kollha fil-Knisja u wera tant ħeġġa u tant ħlewwa f'din il-ħidma tiegħu li l-istess avversarji tiegħu kienu jsejħulu dak li jaħtaf l-erwieħ. Kull min jidħol għal xi kariga ma jaċċettax biss l-awtorità, l-unur u l-benefiċċji, imma wkoll il-qadi sewwa u bla biża' ta' dmirijietu akkost li bekk iġib fuqu xi inkonvenjenzi kbar. U inti qed taqdi dmirijietek tal-istat tiegħek billi tingħata kompletament għal ħidma li hemm bżonn issir mod speċjali biex dawk fdati f'idejk isalvaw ruhom. Kemm min determinat jew determinata li tkompli tkun xhud ta' Kristu billi tġib l-għaqda fejn hu possibbli fil-waqt li tibqa' sod jew soda fit-twemmin Kattoliku tiegħek? Jekk illum il-mulej isejjaħlek għal-għandu, tħossok preparat jew preparata biex tiltaqa' mal-Ħallieq li lest jagħtik il-premju tal-isforzi kollha tiegħek biex titqabad it-taqbida tajba favur is-saltna tiegħu. U għaw ma nistax ma nsemmix lill-Beata Marija Kolumbja Gabriella Saddu reliġjuża li għexet bejn l-1914 u l-1939 li minkejja li ma ħaditx il-martirju bħal San Ġosafat hija wkoll offrit ruħha vittma għall-istess għan, jiġifieri għall-għaqda fost l-insara. Talba mill-liturġija tas-Sijat. Anqal mulej fil-Knisja tiegħek dak l-ispirtu li bih inlejt lil San Ġosafat biex taħajtu għall-merħla tiegħek u bit-talb tiegħu qawwina bl-istess spirtu ħalli ma nsibuhiex bitqila li aħna wkoll nagħtu ħajjitna għal ħutna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.